Dorian Gregg ta' 24 sena minn Santa Venera inżamm arrestat wara li tressa l-qorti mhix li battentat ta' ser aggravat wara li jagħmel użu minn sikkina u ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża talbet li jkun hemm ordni ta' trattament sabiex jiġilet il-vizzju ta' droga. Il-prosekuzzjoni stqarret li tażiġi li jkun hemm sentenza ta' preġunarija effettiva flimkien ma' ordni ta' trattament. Il-Maġistrat Donatella Frendo de Mek indirizzat li l-akkużat u qaltlu biex din joħodha opportunità biex jibdel ħajtu. Li titlob lajnuna huwa sinjal ta' saħħa temmet it-tennilu il-Maġistrat. Il-kawża ġiet differita sentenza għal nhar it-tnejn. Ekele Orogodo ta' 28 sena minn Niġerja tressa l-qorti b'akkużi li fost l-oħrajn għajjar uffiċjali tal-Pulizija għeddidhom u li kiser il-paċi pubblika. Il-każ ġara fl-ewwel tas-sena wara nofsinhar meta l-akkużat kien xurban fit-triq fil-Marsa u nqabad mill-Pulizija jagħmel il-bżonnijiet tiegħu barra. Meta kien hemm widdeb huwa beda jobżu u jgħajjar lill-Pulizija. Il-qorti għal-moment ma laqatx l-ammissjoni tal-imputat hekk kif dier mhux jifhem dak li beda jingħad lilu mill-qorti, is-seduta għalhekk ġiet posposta. Wara posponiment qasir huwa reġa' ammetta fil-qorti, il-qorti ordna ċar priġunerija u 800 euro multa. Ġewwana Borċ ta' 33 sena li toqgħod il-mosta u taħdem f'banka tal-Lottu tresqet il-qorti akkużata li fl-14 ta' Diċembru ifrodat jew wettqet miżappropriazzjoni bis-somma ta' madwar 6820 euro fuq il-post tax-xogħol tagħha. Hija ġiet akkużata wkoll li għamlet denunzja lill-Pulizija dwar rejat li taf li ma sarx. Hija mettiet għall-akkużi miġjuba kontrija. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużata dbagħet bil-problema tal-lob u l-post tax-xogħol li kienet taħdem fih ma kienx qed jgħinha. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll li l-akkużata tibda trott is-somma li ħadet. Il-Maġistrat Donatella Frendo de Mek għaltilha kif millum l-akkużata titħares il-qudiem bit-tama u li s-sistema ġudizzjarja ser tkun qed tgħinha tagħmel dan. Wara li semet it-trattazzjoni fuq il-piena, il-qorti ħarġet ordni ta' probation u ordni ta' trattament għal 3 snin. Hija ġiet ordnata wkoll biex tħallas l-ammont dovut lura fi żmien sentejn.